Il-Kummissjoni Ewropea limitat in-numru ta' rakkomandazzjonijiet annwali tagħha lil pajjiżna għal 5 dan hekk kif l-ebda stat membru ieħor fl-Unjoni Ewropea ma kellu inqas rakkomandazzjonijiet bit-8 jkollhom waħd iktar minn pajjiżna. L-ewwel rakkomandazzjoni biex pajjiżna jżid l-ispiża fuq id-difiża filwaqt li jżomm iż-żieda fl-ispiża taħt kontroll kif ippjanat. Din ir-rakkomandazzjoni li ngħatat lil kull pajjiż. Fl-analiżi tagħhom l-esperti tal-Kummissjoni jinnotaw li l-pjan fiskali tal-Gvern Malti jidher li hu konformi mar-rakkomandazzjonijiet tagħhom. It-tieni rakkomandazzjoni li wkoll komuni għal membri kollha li pajjiżna jkompli jimplementa l-pjan ta' rekupru u reżiljenza. Il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen kienet faħret lil Malta f'dan ir-rigward u saħansitra ddeskrivit bħala eċċellenti l-mod kif il-Gvern Malti qed jiddedika dan il-pjan biex jiġġieled it-tibdil fil-klima u jtejjeb il-kwalità tal-ħajja taċ-ċittadini. It-tielet rakkomandazzjoni li jissaħħaħ l-investiment fir-riċerka u l-innovazzjoni b'dan hu pilastru ewlieni tal-Viżjoni Malta 2050 li tnedi tal-konsultazzjoni pubblika. Ir-raba' rakkomandazzjoni dwar il-qalb ambjentali fejn pajjiżna qed jiġi mħeġġeġ ikompli jkabbar l-użu ta' enerġija rinnovabbli u jnaqqas iżjed it-tniġġis mit-trasport. Ir-rapport isemmi wkoll l-importanza tal-pjan biex ikun hemm faċilitajiet offshore ta' enerġija rinnovabbli kif diġà nbeda l-proċess għall-interess. L-aħħar rakkomandazzjoni biex ikun hemm enfasi akbar u riformi fis-sistema ta' edukazzjoni u ta' taħriġ. Din ukoll pilastru ewlieni tal-Viżjoni Malta 2050. Ta' min jinnota li b'differenza l snin oħrajn pajjiżna ma natax rakkomandazzjoni fuq tisħiħ tal-istituzzjonijiet u l-governanza xhieda ta' kemm ir-riformi li twettqu mill-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela qed ikunu milquha mill-Unjoni Ewropea. B'kuntrast din is-sena l-Kummissjoni għamlet rakkomandazzjoni lill-Bulgarija u lill-Repubblika Ċeka biex dawn itejbu l-ġlieda kontra l-korruzzjoni waqt il-Greċja ngħatat il-parir biex tirriforma l-qasam tal-ġustizzja ħalli jsir aktar effiċjenti. L-Awstrija u l-Kroazja ngħataw rakkomandazzjoni jżidu l-passi biex inaqsu l-pis tal-enerġija fuq il-familji u n-negozji. L-Italja ngħatat rakkomandazzjoni li hemm bżonn impjiegi ta' aktar kwalità bil-Gvern Spanjol jiġi mwissi fuq il-livell ta' faqar fost it-tfal. Il-Ġermanja ngħatat ir-rakkomandazzjoni biex tieħu passi fuq in-nuqqas serju ta' ħaddiema mħarġin.